Fatih Pankar, tork ta' 40 sena, ġi kkundannat 32 xahar ħabs u multat aktar minn 3,000 euro wara l-instabħati li bit-traskuraġni ikkaġuna l-mewt ta' tifel ta' 10 snin f'inċident ta' traffiku li seħ f'Mejju ta' sentejn ilu quddiem il-grounds tal-Luxol fis-Swieqi. Pankar ġi mixli li b'mod involontarju ikkaġuna l-mewt ta' Rodwan Agil meta safam tajer mill-vettura tiegħu waqt li kienet jaqsam triq Sant'Andrija. Ingħad li ċkejken kienet jaqsam it-triq biex imur jixtri minn ħanut li hemm fl-istess triq. Mixjieda mogħtija fil-qorti, ir-riżulta li t-tifel kellu parti kbira tat-tort tal-inċident wara li r-riżulta li qasam bl-addoċċ meta ħareġ mill-fetħa li hemm il-grounds tal-Luxol qatri ewlenija u ma użax il-pedestrian crossing. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek sostniet li ma kienx hemm dubju li t-tifel ma osservax ir-regolamenti u għalhekk kellu rwol kbir f'dan l-inċident tat-traffiku meta qabad ħareġ għal ġotriq bl-addoċċ f'sitwazzjoni fejn tħalla jmur waħdu mingħajr supervizjoni ta' xi adult. Madankollu, il-qorti qalet li dan ma jnaqqas xejn mill-fatt li Pankar kien qiegħed issuq b'mod traskurat u perikolus. Il-qorti qalet li meta qiset u wiżnet il-provi kollha miġjuba quddiemha, sabet li minkejja li kien hemm negliġenza min-naħa tat-tifel, l-iżball l-uniku tiegħu kien li ma użax il-pedestrian crossing. Qalet li kien issewqan perikolus tax-xufier li trasforma l-karozza f'arma letali kapaċi li taħsad il-ħajja. Qalet li s-sewqan perikolus tiegħu ma ppermettix li tittieħed azzjoni biex ikun evitat l-inċident jew mtaffija l-konsegwenzi tan-nuqqas ta' tfajjel. Il-qorti qalet li tkun qed tonqos jekk ma tosservax li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tinbet il-kultura li s-sewwieqa jiġu jaqgħu jqumu mir-responsabbiltajiet tagħhom lejn sewwieqa oħra u lejn dawk li jkunu mexxin fit-toroq. Qalet li dan jitlob aktar sorveljanza u infurzar serju u kontinwu mill-awtoritajiet. Qalet li issa għadda żmien li l-awtoritajiet jikkonċentraw biss fuq l-edukazzjoni, għax min rrid jitgħallem altru li nagħta żmien biżejjed biex jitgħallem u dan jinkludi wkoll il min ikun mixi fit-triq. Sostniet li fin-nuqqas ta' nfurzar bir-reqqa, il-qorti taqa' fuq ir-responsabilità biex twassal messaġġ ċiebes lil min jikser il-liġijiet ta' traffiku. Pankar kellu wkoll il-liċenzja tas-sewqan sospiża l-erba' snin.